Il-Kunsill Ġenerali Straordinarju wera propju li l-interess u tiġdid nazzjonali kien għadu jibqa' priorità ewlenija l-Partit Nazzjonalista. Lewis Gallia nkarigat mir-riforma tal-partit saħaq li l-istat kollu jrid urġentament jiġġedded bis-sistema kollha kemm hi għandha bżonn bidla bżonn juża blan li l-pajjiż ikun jista' jiġġedded u jħares il quddiem. Jrid jirriforma u jiġġedded l-istat kollu kemm hu, l-istituzzjonijiet kollha li għandna, is-sistema politika kollha kemm hi. Sostna li bosta taw semhom għalan il-Partit Nazzjonalista li għadu u jibqa' ta' relevanza assoluta. Madankollu preċiża li ma ċfadal ħin x'jinħela. M'għandniex żmien x'nitilfu. Biex noħorġu mill-kriżijiet tal-pajjiż u tal-partit jiddependi minnkom. Żmien x'nitilfu m'għandniex. Id-direttur eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem ġew Farrugia għamilha ċara li taħt Gvern Nazzjonalista pajjiżna għadda minn kriżijiet iżda dejjem mexa l quddiem bl-Ewropej jistaqsu kif irnexxielna. Qabel kienu jilqawna kif qed jirnexxielkom tiffaċċaw il-kriżi b'mod tant kajman f'Malta. Kif x'policy, x'strateġija qed ikolkom? Illum mhux hekk, illum x'inhu jiġri? Mario Thomas vassallo lettur fl-Università ta' Malta saħaq li l-poplu jistenna li l-Partit Nazzjonalista jagħmel ir-riformi fi ħdan u fi ħdan l-Istat. Xogħol il-politiku huwa fil-partit, mhux biss biex jiskrutinja l-gvern u jgħid fejn hemm ħażin, imma biex jagħmel ir-riformi fi ħdanu u fi ħdan l-Istat. Jiena naħseb illi bid-diskors li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni għar-replika tal-budget u dan id-dokument qegħdin tagħtu indikazzjoni li tridu taqilbu il-folja. L-eks Kummissarju Ewropew u eks Viċi Prim Ministru Tonio Borg sostna li dan mhux gvern leġittimu għax il-mandat tiegħu mtappan u mċappas b'affarijiet li l-poplu ma kellux idea tagħhom. Li kieku il-poplu Malti fl-aħħar elezzjoni kien jaf b'dal-ħmieġ, b'dil-korruzzjoni li mhix tħammeġ biss iżda toqtol ukoll. Kien jagħti l-appoġġ li fil-fatt ta' lill-Partit Laburista sentejn ilu u għandna dritt allura ngħidu li dan mhuwiex gvern leġittimu, jmexxih Muscat, jmexxih Fern jew jmexxih Bela għaliex il-mandat tiegħu huwa mtappan u mċappas b'affarijiet li l-poplu ma kienx jaf. Sa dan it-tant matul din is-sessjoni tkellmu wkoll għadd ta' kunsillieri tal-Kunsill Ġenerali. Alessia Bsajla Zammit, kunsilliera lokali fis-Siġġiewi, saħqet dwar l-importanza tal-għaqda b'mod speċjali f'dan l-aktar kapitlu mudlam ta' Gvern Laburista li kasbar u żebla ħisem pajjiżna. Jenny Ketkuti, kunsilliera oħra din id-darba f'Marsaxlok, insistiet li għandna nwarbu fil-ġemp il-jien u npoġġu quddiem għajnejna li aħna lkoll aħwa Maltin u Għawċin. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni Kerry L'Aquilina saħaq li Joseph Muscat pinġa lilu nnifsu bħala żagħżugħ politiku li kien ser iġib il-bidla fil-pajjiż. Iżda l-verità ili hu magħruf bħala x-xieħ qalb il-korrotti u l-qattila, verità issa magħrufa mad-dinja kollha. Iċ-ċermen tal-Kummissjoni tal-Etika tal-Partit Nazzjonalista Michael Għaxaq sostna li kull kostituzzjoni tiddependi minn nies li qed iħaddmuha. Dan fil-waqt li l-President tal-MZPN Joseph Grech sostna li l-Partit Nazzjonalista jrid jassigura li jkun alternattiva xir għal dan il-gvern għax qatt fl-istorja ma kienet daqshekk importanti l-għajta tas-sewwa jirbaħ żgur. Tkellem ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni Mario De Marco li spjega li l-Partit Nazzjonalista għandu jissielet għal valur tas-sewwa bħala tim wieħed flimkien mal-poplu għax din mhux ir-Repubblika li jixraq lilna u l-itfal tagħna. U l-President tal-Kunsill Amministrattiv Karmi Fsut Bonnici insista li dawn il-mumenti diffiċli ibasktu u jaqdu l-politiċi bil-Partit Nazzjonalista u kapaċi jġib lura l-unur li jixraq lil Malta.